Ftit ġimgħat ilu fil-ġnien ta' quddiem l-iskola tal-Gvern fil-Gudja ġiet varata skema ta' parkeġġ li bdiet taħdem mis-Sibt l-1 ta' Ġunju. Din l-iskema tipprojbixxi l-parkeġġ għal min mhux residenti fil-Gudja fil-ħinijiet ta' bejn it-8 ta' filgħaxija u s-7 ta' filgħodu. Din il-projbizzjoni tapplika għal 14 il-triq fil-Gudja bejn wieħed u ieħor nofs il-lokalità. Din il-projbizzjoni qed issir biex suppost issolvi l-problema ta' nuqqas ta' parkeġġ li kienet qed taffettwa lir-residenti tal-Gudja għax kienu qed jipparkjaw ħafna nies li jkunu se jsifru u jħallu l-karozza hemm għal jiem twal jekk mhux anke xhur. Madankollu din il-problema xorta mhux se tissolva hekk kif nies li jkunu se jsifru possibilment se jipparkjaw il-karozza tagħhom fi triq differenti li ma tagħmilx parti minn din il-projbizzjoni. Barra minn hekk din l-iskema ta' parkeġġ qed toħloq problema oħra hekk kif wara 8 ta' filgħaxija ma jistgħux jiġu qraba jaraw lill-familji tagħhom u jipparkjaw f'dawn it-toroq għax huma mhux residenti f'din il-lokalità. Ta' min isemmi wkoll li din l-iskema daħlet bl-għaġla ftit jiem biss qabel l-elezzjoni u għalhekk qed tinbidel minn jum mal ieħor. Tant li llum ir-residenti tal-Gudja rċivew notifika ġdida fejn se jinħareġ permess tal-qraba tar-residenti ta' dawn l-14 il-triq. Ir-residenti huma mitluba wkoll imorru l-uffiċini tal-Kunsilli Lokali bil-karta tal-identità ta' min joqgħod il-Gudja u ta' min se jiġbor il-permess. Mhux hekk biss talli qed jiġu mitluba wkoll il-logbook sabiex jingħataw il-permess meħtieġ. Bir-residenti naturalment jilmentaw li issa spiċċaw iridu jiġbru l-logbooks ta' dawk li se jiġu jarawhom, boħrajn jistaqsu x'suppost jagħmlu dawk li jmorru jżuru l-ġenituri tagħhom jekk dawn ikunu ma jifilħux.